Iż-żmien għaddej u wasalna fi 30 jum. 30 jum fil-mixja ta' 49 ġurnata li ħanaslu mbagħad għall-festa ta' Pentekoste fit-2 ta' Ġunju, festa li aħna ta' Malta Missjanika niċċelebraw il għaliex hekk tgħidilna l-kelma tagħna. Festa li għandna nibqgħu niċċelebraw għal dejjem u li qatt ma huwa qed tiġi ċċelebrata. Li qed nagħmlu waqt dan l-att tal-Omer kif qalilna Alla biex noddu 49 jum qed intellaw ħsieb kuljum u nitkellmu fuqu sabiex flimkien nikbru fl-ispiritwalità tagħna, nikbru fil-ferħ tagħna, nikbru f'ħafna affarijiet differenti meta verament naqraw u mhux biss naqraw manke ngħixu il-kelma tagħna. Fil-fatt, illum għandi skrittura li se noħodha mill-ktieb ta' Amos li huwa meqjus bħala wieħed mill-profeti iż-żgħar, ma jfissirx li d-diskors tiegħu mhux importanti, anzi huwa ħafna importanti l-ktieb ta' Amos. U fil-fatt se nieħu vers minn ktieb ta' Amos kapitlu 5 vers 4. Dan jgħid il-mulej lil dar Iżrael. Fittxuni u tgħixu. Biex nibda l-programm ħanamela ċara li meta qed nitkellmu fuq Iżrael hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq in-nies li jgħixu ġewwa l-art ta' Iżrael imma il-poplu tiegħu. Il-poplu tiegħu ma jissejjaħx Roman Kattoliku, ma jissejjaħx Kristjan, ma jissejjaħx dak li semjew bl-ieħor, Alla jsejjaħ il-poplu tiegħu Iżrael. Meta naraw il-kelma Iżrael, allura fil-Bibja nafu li Alla qiegħed ikellem lill-poplu tiegħu, l-assembleja tiegħu. Il-bieraħ tkellemna waqt il-programm fuq il-papir u s-simar illi jekk ma jsibx ilma x'jixrob għalkemm jibda jikber sabiħ u bil-kulur ħadrani, jekk mhux se jsib ilma x'jixrob ser imut. U nafu illi biex ifittex l-ilma, ix-xtieli biex ifittxu l-ilma għandhom l-eruq u huma l-eruq li jmorru fejn hemm l-ilma. Kultant insibu eruq li qed jaqsmu l-blat għaliex kif jaqsmu dik il-blata u l-eruq joħroġ minn ġo fiha ser isib l-ilma. U dan huwa proċess sabiħ interessanti naturali li Alla stess ħalaq fil-erf kbir tiegħu. Fil-vers tal-lum Alla qed jgħidilna fittxuni u tgħixu. L-istess bħal dik is-siġra illi l-eruq tagħha qed ifittex l-ilma biex ikun jista' jgħix. Il-problema hija ta' ħafna hija illi jippruvaw flok ifittxu il-veru Alla ifittxu r-reliġjon. Ifittxu l-reliġjon biex forsi jsibu risposti għal ħafna domandi, għal ħafna sitwazzjonijiet, għal xi ċirkostanzi li jkunu għaddejjin fihom fil-ħajja. U meta bniedem ifittex ir-reliġjon joħroġ diżappuntat. Jiena naf ħafna pereżempju mis-sib knejjes fejn jippritkaw il-fejqan tara ħafna nies ġejjin b'ċertu difetti fiżiċi dik it-tama li se joħorġu minn dak il-post differenti u jibqgħu l-istess. U hawnhekk fejn tibda ħafna jibdew jistaqsu allura x'għandi ħażin jien għaliex Alla mhux jisimgħani u dar ħafna affarijiet. Il-problema hi li mhux Alla mhux qed jisimgħek imma inti qed tfittex ir-reliġjon u m'intix qed tfittex il-vera Alla dak f'dak il-ktieb interessanti il-Bibja fejn Alla jgħidilna x'għandna nagħmlu biex nfittxuh nimxu warajh. Ma rridux ninsew fl-aħħar mill-aħħar li din hija mixja. Qed nimxu mixja u aħna nafu li meta naġlu fil-mixja tagħna ċansu li nitgerbu f'saqajna u naqgħu. U l-istess f'dinha il-mixja tal-ħajja. Jekk aħna ser naġlu se nsibu ħanoħorġu diżappuntati bir-riżultati illi ser insibu. Għaliex qed naġlu fil-mixja tagħna. Il-mixja messjanika għal min verament irid jemmen fi Jexua is-Sit u s-Salvatur tagħna, il-Messija ta' Iżrael. Il-mixja messjanika għandha ħafna risposti. Imma ir-risposti li għandha huma qegħdin hemmhekk bi pjan li Alla stess ħalaq.
Il-għalix, ħafna drabi risposta tiftaħlek ħafna aktar mistoqsijiet. Għatajt li ma daw allura xaffaritu, ma ħajtin risposta un bat ħankompli nistaqsi ħafna iktar affarijiet. Għalek Alla qed jgħid fittxuni. Inti tfittxu l-Alla meta taqra l-kelma tiegħu u tistaqsi. Per eżempju, xi ħaġa illi ħadd qatt ma rrispondini fuqha hija kif ir-raba' kmandamenti din naftakar ġifri qatt tinsew biex iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddis u ħaġa tal-iskantament ma ssibx kretent wieħed jistaqsi lill-Alla x'jiġifieri iftakar. Jiġifieri għandi niftakar illi kull nhar tas-Sibt trid inżommu qaddis, ma tinħallu l-Alla jirrispondina, u veru. Nerġa' ngħid, ma' kull risposta jiġu aktar mistoqsijiet, imma dan huwa il-mod sabiħ illi aħna bih nikbru spiritualment. Ma ninsawx illi l-iskop ta' dawn il-programmi 49 programm sal-festa ta' Pentekoste huwa biex nikbru. Nikbru spiritualment, u meta biex nikbru spiritualment irridu nfittxu lill-Alla u lill-Alla nfittxuh mhux billi taqbad pala u tħaffer ġorramen. Il-Alla tfittxu billi taqra l-kelma tiegħu u tgħixha. Meta inti taqra l-kelma tiegħu qed tfittex l-Alla, ma meta Alla jirrispondik, inti tittamel dak li Alla qed jgħidlek. Għaldaqstant nerġa' ngħid jekk Alla fir-raba' kmandament qed jgħidlek ftakar biex iżżomm is-Sibt Qaddis, ma tistax tiġi inti u tgħid għax illum aħna m'għadniex taħt il-liġi. Mela allura issa l-kelma ftakar spiċċat ħataqa' daqshekk ħaninsew m'għandniex għalfejn niftakru. Ma ninsewx nerġa' ngħid huwa proċess twil matul il-ħajja kollha tagħna. Biss huwa proċess li permezz tiegħu iktar ma nistaqsu, aktar Alla jirrispondina u aktar ma nistaqsu huwa proċess fejn qed niġu raffinati u proċessati. U għalhekk għandna ħafna mistoqsijiet. Imma Alla qed jgħidilna fittxuni u tgħixu. Mela f'kelma waħda Alla qed jgħidilni isma' fittxuni jien ħantikom ir-risposta. Permezz ta' Jexua is-Situ s-Salvatur tagħna, kull risposta li għandna tista' tiġi risponduta. Irridu biss ma nibqgħux insabtu saqajna, irridu biss ma webxu rasna, irridu f'kelma waħda ma nkunux supervi. Għaliex għax is-supervja huwa dnub kbir f'għajnejn Alla daqskemm huwa ikraħ is-seħer. Tajjeb, imma nerġa' ngħid, dan għall-proċess fejn fih niġu aħna raffinati u proċessati huwa proċess illi biex ngħaddu minnu rridu nissottomettu, verament nissottomettu taħt il-kelma ta' Alla. Jekk aħna nibqgħu nissupervjaw mhux se nemmnu dak li Alla qed jgħidilna allura qatt ma nistgħu niġu raffinati. Naħsbu li qed niġu raffinati, naħsbu li qed nikbru bħalma jaħseb il-papir li qed jikber b'saħħtu, imma jekk mhux qed jixrob l-ilma, jekk mhux qed jixrob l-ilma, il-papir se jmut. U l-istess ħaġa jiġrilu il-kredent. Ma rridux nagħtaw qalbna, diġà semmejt fil-bidu ta' dan il-messaġġ, inti ssib ċertu eruq ta' ċertu siġar jaqsmu minn ġol blat biex ifittxu l-ilma. U dan jedinna li ma naqtaw qalbna. Anki meta Alla idum ma jtina r-risposta. Jista' jkun li Alla jdum ma jtina r-risposta għal ġid tagħna biex aktar nfittxu, biex aktar nersqu qrib tiegħu, biex aktar nqattaw ħin miegħu, biex aktar nitkellmu miegħu. M'għandniex għalfejn naqtaw qalbna, l-ħares l-eruq tas-siġar jaqta' qalbu mill-ewwel għax kieku m'għandniex siġra waħda fid-dinja. Imma jibqa' jfittex sakemm isib l-ilma. Il-Mulej qed jgħidilna fittxuni u ssibuni. X'insibu fih? Meta nfittxu Mulej, meta nfittxu Mulej insibu l-paċi f'qalbna, insibu l-ferħ, insibu it-twettiq tagħna, insiru ħaġa waħda issa permezz tal-kelma tiegħu, insibu l-ispiritwalità li tant għandna bżonn u ħafna affarijiet oħra, imma l-aktar importanti hija dik li Alla qed jgħidilna issibu l-ħajja għaliex fittxuni u tgħixu. Kif ħanfittxu l-Alla? Billi naqraw il-kelma tiegħu u wettquha. Min hu l-kelma tal-Alla? Jexua. Jexua stess qalilna imxu warajja. Ara x'jidilna Jexua stess fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kapitlu 10 vers 10. Jiena ġejt biex intikom il-ħajja
u l-ħajja bil-kotra. Mela x'qed ngħidu meta aħna nimxu wara Jexua, aħna għandna l-ħajja u mhux qasira, imma ħajja bil-kotra, mhux biss ħajja fuq din l-art, imma ħajja anke wara din il-ħajja, wara li mmutu nerġgħu nqummu mill-ġdid, Alla qed idinnek fiċċuni intom ħajkolkom dik il-ħajja. Allura rridu nimxu wara Jexua. Jexua minnu il-kelma tal-Alla. Jexua stess għalilna imxu warajja. Mela biex nimxu wara Jexua, irridu nimxu wara l-kelma tal-Alla. Inti ma tistax tgħid jiena kredent, jiena nemmen, ammen, halleluja, tolli jdejk, tkanta, u qasnaf x'tagħmel u ma tagħmilx. Imma mbagħad meta tiftaħ il-Bibja, tibda tgħid li di mhux għalina, di mhux lilna qala, di ma dixtot, di llum m'għandniex għalfejn nagħmluha, u allura inti m'intix timxi verament wara l-kelma tal-Alla. Inti qed tagħmel l-istess bħal dak il-papir jew bħal dak is-simar illi m'intix qed tixrob ilma u għalkemm taħseb li inti qed tikber għax tħossok eċitat u għax iqumlek ġismek x'kien jibda jippridka l-għallim spiritwali. Imma jekk inti m'intix tixrob verament dik l-ilma ħajja li huwa Jexua, inti se tmut. U għalhekk huwa importanti li nistudjaw il-kelma tal-Alla u li ngħixuha sabiex flimkien inkunu nistgħu nikbru spiritualment, ħalli verament nersqu viċin lejn Alla. Bħalissa qed nistudjaw fis-sinagogi tagħna l-ktieb tal-Levitiku. Is-sagrifiċċji kollha li Alla kien talab dak iż-żmien meta kien hemm it-tempju sabiex il-poplu ikun jista' jersaq qrib Alla. Dak kien l-iskop ta' dawn is-sagrifiċċji. Aħna wkoll irridu nagħmlu dak is-sagrifiċċji llum, fis-sens li rridu mmutu għalina nfusna u ngħixu għal Alla. Biex ngħixu għal Alla, irridu naraw x'qed jgħidilna fil-kelma tiegħu, irridu nimxu warah, irridu nwettqu dak li qed naqraw, mhux sempliċement naqrawh. Ħanjaqfaw bħal dejjem nagħmlu talba qasira mis-Sultana, Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġu qudiemek u t-talba tagħna llum hija mulej irridu insibuk. Mulej irridu nfittxuk b'qalbna kollha. Mulej għal inna dak kollu li d-dinja qed tipprova titfa' lejna ħalli verament inkunu nistgħu nsibu lilek biss mulej. Inti s-sors tal-ħajja tagħna. Xejn fid-dinja ma jtina ħajja bħal ma tina int mulej. Xejn fid-dinja ma jtina l-paċi bħal ma tina int. Xejn fid-dinja ma jtina s-serħan f'qalbna bħal ma tina int mulej. Għaldaqstant nfaħrek Mr. Addis, għaliex int biss denju li tinstab mulej. Ir-rikezzi tad-dinja jispiċċaw kif qalilna Jexua Mr. Addis. Ir-rikezzi tad-dinja jitmermru, jissaddu. Huwa biss it-teżor li għandna fis-sema li aħna rridu nfittxu. U biex insibu dan it-teżor irridu nimxu wara l-kelma tiegħek għaldaqstant mulej iftħilna għajnejna għall-kelma tiegħek mulej iftħilna qalbna, neħħilna s-supervja Mr. Addis sabiex naċċettaw dak li inti qed tgħidilna biex nagħmlu bħala kredenti nagħmluh. Mulej grazzi tal-ħajja bl-abbundanza li tajtna u li ma tħallina neqsin minn xejn. Għaldaqstant inti ħaqqek kull glorja Mr. Addis fisem ibnek Jexua, il-Messija, is-Sit is-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm narakom għada għal programm ieħor bibtiegħi fisem sħabi ta' Malta Missjanika insellmilkom.